L-atti tan-notar Plaċido Abela jiżvelaw misteru. Abela huwa wieħed mill-ewwel notara l-aktar importanti fl-arkivju notarili. Is-sena l-oħra Gazan Mamo Insurance bdiet kollaborazzjoni mal-Kunsill tar-Riżorsi tal-Arkivju Notarili permezz tal-iskema Adopt a Notary sabiex issir il-konservazzjoni tal-atti tan-notar. Ser nitkellmu b'mod partikolari dwar volum numru 2 li fih kontratti li appartienu għall-allokazzjoni ta' proprjetà fil-Belt Valletta. Id-dati huma mill-1569 sal-1576. L-atti inkludu kontratti importanti dwar l-allokazzjoni tal-art fuq l-Olja Xiberras li kellha ssir il-Belt Valletta. Allura qed nitkellmu dwar żmien meta l-belt kienet Eli Ewart Battala. Fatt interessanti innotatu Joan Abela, il-President tal-Kunsill tar-Riżorsi tal-Arkivju Notarili. Għanna ħafna nisa illi qed jidru illi qed jixtru dawn l-artijiet il-belt, jew in-nisa, jew inkella l-irġiel qed jidru għan-nisa tagħhom. Issa din il-ħaġa għadha ma ġietx studjata. Però spjegatilna x'jista' jkun ġara. Jista' jkun il-fatt illi u peress illi r-raġel meta kien jingħata d-dota tal-mara ma seta' bl-ebda mod jaljena d-dota ma setax juża għal-fini tiegħu rid bil-fors il-permess tal-mara, naħsbu li jista' jkun illi ir-raġel biex jixxi plot bil-flus tal-mara tiegħu, allura dak qed jidher illi qed jixtriha f'isem il-mara. Xorta jiqpa' l-fatt li kien isir ħafna xiri minn nisa, fatt li affaxxina fid-dawl li ma kienx żmien magħruf għall-awtonomija tal-mara. Però għandna wkoll ħafna nisa individwali illi qed jixtru il-proprjetà il-belt u dik hija interessanti ħafna. Fatti kurjużi hemm bosta. Pereżempju, oriġinarjament il-ħsieb kien li l-konkatedral ta' San Ġwan jinbena viċin l-infermerija mhux fejn qiegħed illum. Il-kavallieri mbagħad resqu lejn il-papas tal-Griegi li kellu l-art li fuq għallum hemm il-konkatedral u laħqu ftehim biex il-konkatedral jinbena hemm. Ir-raġuni għaliex hija interessanti ferm. Kellhom urban planning tajjeb u ħasbu illi isma' l-niepen ħajdejqu l-pazjenti jdoqqu, allura mhux aħjar insibu post naqra iktar il-bogħod. Il-konservazzjoni fuq dan il-volum hija lesta u inkludiet diversi intervenzjonijiet. Waħda mill-problemi komuni hija l-inka aċiduża li flimkien mal-umdità tagħmel ħafna ħsara lil karta bħalli kieku jifforma s-sadit. Barra minn hekk xi wħud minn dawn il-volumi qed jingħataw oxra tal-parċmina ġdida minflok il-qoxra li kienet saret fil-bidu tas-seklu 20 meta ġew rilegati ħafna manuskritti b'kartun aċiduż li kien qed jagħmel ħsara lil-volumi. Id-donazzjoni ta' Gazan Mamo Insurance tammont tal-kważi 17,000 euro u hija kruċjali għall-preservazzjoni tal-wirt storiku Malti.